Sal-aħħar ta' Settembru li għadda kellna tnaqqis ta' aktar minn 232 miljun euro f'deficit, dan skont statistika maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika l-NSO. Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena dħul rikurrenti tal-Gvern żdied mod qawwi meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. F'kuntest aktar nies jaħdmu, id-dħul rikurrenti żdied bi kważi 24% u laħħaq 3 biljun 627 miljun euro. Din iż-żieda fi-dħul primarjament waslet miż-żieda mit-taxxa ta' dħul, hekk kif fl-aħħar xhur waqt pandemija Malta rreġistrat l-inqas rata ta' qatt fl-istorja. Mit-taxxa ta' dħul il-Gvern daħħar 351 miljun u nofs euro aktar minn bejn Jannar u Settembru tas-sena l-oħra. Kien hemm ukoll żieda fil-ħlas tal-bolol tas-Sigurtà Soċjali li jħallsu l-ħaddiema biex imbagħad eventwalment ikollhom pensjoni. Skont l-NSO wkoll żdiedet in-nefqa rikorrenti tal-Gvern bi kważi 645 miljun euro. L-akbar kontributur għal din iż-żieda fin-nefqa kienet ġejja minn programmi u inizjattivi bħal nefqiet fi proġetti li jagħmel Gvern bejn Jannar u Settembru li għadda u anki nefqiet soċjali u oħrajn fis-settur tas-saħħa u l-anzjani. In-nefqa kapitali tal-Gvern imbagħad naqset fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena, partikolarment minħabba l-bidla fl-iskema tal-għajnuna tal-Gvern fil-ħlas tal-pagi magħrufa bħala il-Covid Wage Supplement. Fil-fatt mill-bidu ta' din is-sena, il-Wage Supplement beda jingħata lil dawk in-negozji l-aktar milquta u dawk li bdew jerġgħu jaqbdu sew ma baqgħux jieħdu għajnuna daqskemm kienu qed jieħdu qabel.